Id-dokument Education for All tħejja mill-Aġenzija Ewropea għal Bżonnijiet Speċjali u Edukazzjoni Inklusiva jissuġġerixxi diskussjoni nazzjonali dwar xi tfisser l-inklużjoni. Malta għandha waħda mill-ogħla proporzjonijiet ta' studenti b'diżabilità jew bżonnijiet partikolari fl-iskejjel mainstream fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Ir-rapport jinnota żieda fl-ammont ta' Learning Support Assistants (LSAs) allokati fl-iskejjel. Fl-2013 in-nefqa tal-Gvern fuq LSAs żdiedet bi 17% fuq l-2011 biex qabżet is-36 miljun euro. Ir-rapport jistaqsi jekk iż-żieda fl-ammont ta' LSAs ix soluzzjoni sostenibbli. Jirrakkomanda l-ħolqien ta' entità nazzjonali li tara li l-edukaturi jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Fl-istess ħin l-iskejjel għandhom jingħataw appoġġ biex ifasslu kurrikulu li jinvolvi lill-istudenti kollha. Ħareġ fost oħrajn li 20% tal-għalliema ma jħossux li t-taħriġ inizjali tagħhom kien biżżejjed biex jipprattikaw l-inklużjoni. Il-koordinatriċi tar-rapport Amanda Watkins qalet li wieħed mill-ikbar vantaġġi li għandha l-edukazzjoni inklusiva f'Malta hija l-motivazzjoni. You've got a lot of very highly motivated teachers, parents, learners who are willing to develop the skills and take on, say, additional training to help them meet needs in a very flexible way. Semmit ukoll djufija partikolari li kienet innotata waqt l-analiżi. The responsibility for meeting individual needs is sometimes seen as being the purview of a few experts, rather than all learners being seen as something for all teachers, all schools, or the whole system. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li t-tagħlim ta' studenti bi bżonnijiet differenti m'għandux isir b'sens ta' karità, iżda bl-idea li jkunu mħarsa id-drittijiet tagħhom. Li attendu it-tfal kollha, iridu nilħqu l-itfal kollha, diffiċli kemm id-diffiċli dmirna hu li nilħqu l-itfal kollha. Huma min huma x'inhuma u li r-responsabilità biex nilħqu l-itfal kollha hija tagħna lkoll. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni se jibda l-konsultazzjoni li se twassal sal-aħħar tax-xahar id-dieħel. Fl-aħħar imbagħad tibda l-fażi ta' implementazzjoni.